Fid-9 ta' Ġunju tal-2010 l-Assoċjazzjonijiet Sportivi Maltin issejħu Kastilja biex jassistu għat-tnedija tal-White Rocks Sports and Leisure Village. Dakinhar fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qal li dan il-proġett kien se jissarraf f'investiment barrani ta' 200 miljun euro. Lill-isportivi preżenti, Lorenz Gonzi kien qalilhom li l-Gvern tiegħu kien qed joffrilhom qabża fil-kwalità f'kull sens. Intom l-isportivi Maltin li tipprattikaw dixxiplini differenti se nofrulkom qabża fil-kwalità f'kull sens. Mill-faċilitajiet sal-amministrazzjoni, sal-konvenjenza biex tgawdu l-isport tagħkom. Biżejjed ngħid li l-qalba tal-White Rocks Sports and Leisure Village se tkun qed tospita dixxiplini differenti bl-aqwa disinn u faċilitajiet ippreparati minn esperti barranin. Fl-istess okkażjoni s-Segretarju Parlamentari Clyde Pooley ringrazzja lill kollegi tiegħu għal dan il-proġett li fi kliemu kien qed jitwettaq. Qabel nagħlaq, ħbieb, ippermettuli ftit ringrazzjamenti żgħar. L-ewwel nett lill-Prim Ministru illi mill-bidu ta' dan il-proġett emmen fih. Il-Ministru Kristina illi minkejja l-impenji kollha tagħha mhux biżżammet interess kontinwu u dirett f'dan il-proġett li qed iseħħ fil-Ministeru tagħha, iżda l-ħin kollu sabet il-ħin biex tagħti l-appoġġ tagħha. Il-Ministru Fenek illi bażikament huwa sħab u biċċa waħda miegħi f'dan il-proġett. Dan il-proġett għandu lati diversi, għandu lati ekonomika finanzjarja importanti u l-Ministru Fenek qiegħed ikun hemmhekk. U mhux lanqas mhux qiegħed lill-Ministru Ostingat. Ostingat li kien ta' gwida kontinwa bil-pariri siwja kontinju tiegħu. Illum sentejn u 8 xhur wara dan il-proġett mhux talli ma twettaqx imma lanqas biss beda. Imma Clyde Pooley ma jħoss li l-Gvern daħaq bl-assoċjazzjonijiet sportivi dak iż-żmien għaliex fi kliemu huma ma tawx l-impressjoni li l-affarijiet kienu lesti. L-interpretazzjoni skorretta tiegħek qiegħda fil-fatt illi aħna tajna l-impressjoni illi kien hemm xi ħaġa lesta. Pooley li kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar l-isports fid-Dar Ċentrali u li matula ma rrefera xejn għal dan il-proġett meta mistoqsi qal li l-proġett mhuwiex abbandonat. Madankollu huwa ma weġibx meta se jibdew jintemm il-proġett jekk jerġa' jkun hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Sinti f'din il-kampanja elettorali diġà qed li l-proġett tal-White Rocks mhuwiex abbandonat. Allura jekk jerġa' jkun hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, meta ħajibda x-xogħol fuq il-White Rocks, meta ħajtlesta x-xogħol fuq il-White Rocks u kemm se jkunu impjegati nies f'dan il-proġett li kien ġa tħabbar. Jiena naħseb li din diġà ġibta darb'oħra il-proġett mhuwiex abbandonat, l-interess għadu hemm sewwa ta' anki tal-investituri u l-interess tagħna illi jsir għadu hemm. Basta jsir b'mod tajjeb u li jilħaq l-interess nazzjonali. Iktar mistoqsijiet kieġobkom? Iktar mistoqsijiet